Deskritta bħala ġurnata speċjali u storika għal Partit Nazzjonalista kif beda proċessi li mhux biss diġà qed iwassal għal entużjażmu ġdid fih dan il-partit, iżda bl-għażla ta' kap tal-partit, il-poplu Malti Wawċi jerġa' jibda jħares lejn il-Partit Nazzjonalista bħala għażla alternattiva u kredibbli. Hekk qalu numru ta' deputati tal-Partit Nazzjonalista li jaqblu li jkun hemm għażla favur elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista. L-istqarrija tgħid li l-kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista għandhom fuqhom peace mhux żgħir biex jiddeċiedu x'għażla se jintalbu jagħmlu t-tesserati tal-partit. Dawn id-deputati qalu li l-aħbarijiet tal-aħħar jiem diġà bdew joħolqu entużjażmu fih dan il-Partit Nazzjonalista b'diversi individwi validi ddikjaraw li lesti jservu lill-partit fi kwalunkwe kariga li hemm bżonn, inkluż dik ta' kap tal-partit. U f'istqarrija separata ġie spjegat li l-kunsillieri tal-partit f'din il-votazzjoni qed jiġu msejħa għal darb'oħra biex jikkonfermaw li jibqgħu għaddejjin bir-riformi kbar li saru matul dawn l-aħħar 3 snin taħt it-tmexxija tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, riformi li diġà kienu bdew isarfu f'tisħiħ tal-partit. Hekk intqal f'istqarrija maħruġa minn grupp ta' kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista li qed jimbuttaw l-għażla favur vot ta' fiduċja min-naħa tat-tesserati. Huma sostnew li mill-bidu nett kien hemm sforzi kbar mill-kap preżenti biex bl-istil ġdid ta' tmexxija u permezz ta' dawn ir-riformi kollha il-partit jingħaqad bis-saħħa tal-valuri nazzjonalisti illi jagħmluna partit politiku uniku. Dan iżda tajt l-istqarrija ma ntlaqax tajjeb minn ftit uħud għaldaqstant illum jinsabu f'salib it-toroq u jridu jerġgħu jikkonfermaw l-għażla illi jagħmlu għal darbtejn f'votazzjonijiet preċedenti. Għażla favur l-għaqda wara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija.